Il-paċi ma'kom ħuti. Jiena Louise Gerrit li nieħu ħsieb il-prayer group ta' Żurriq. Għandi 46 sena, miż-żewġa u għandi żewġ toliet. Illum nixtieq naqsam ftit ma'kom dwar il-ħajja ta' persuna li tkun għaddejja minn momenti diffiċli tal-ħajja tagħha u minkejja li ma jkollix xewqa fil-qalb tagħha imma taħkimha kurżità biex tiġi tara minnu Ġesu. Għalhekk jiena nixtieq nieħu parti mill-Vanġelu ta' San Luqa meta Marija Maddalena marret tara lil Ġesu fid-dar tal-Fariżew. Marret mal-poplu, marret wara dak li kien miexi imma b'kurżità. Il-moment li ltaqat għajnejn f'għajnejn f'Ġesu hija bdiet tinbet f'qalbha ix-xewqa li tersaq lejh. Kien pront Ġesu li mett idu lejha fil-waqt li hi ħassitha komda li tersaq lejh. Niżlet f'riġlejh u hemmhekk hija setet tara f'dnuba, setet titlaq il-ħajja l-antika tagħha sabiex tibda l-ħajja ġdida. Hekk kif fil-ħajja tiegħi ġrali. Huwa mument sabiħ li niġu għajnejn f'għajnejn f'Ġesu u Ġesu tal-ħnina. Ġesu is-Salvatur tal-ħajja tagħna. Ġesu li għandu kelma għalik u għalija. Ġesu li jista' jagħtik l-imħabba tiegħu sabiex inti ssib il-fejqan tiegħek u terġa' tibda ħajja mill-ġdid. Ħajja fejn Ġesu wedek li jkollok ħajja u ħajja bil-kotra. Għalhekk nawguralek li ssib dawn il-momenti fil-ħajja tiegħek u tieħu din l-opportunità. Anke jekk tkun kurżità għalik, imma ersaq għax Ġesu biss għandu l-kliem tal-ħajja ta' dejjem.